Dan ix-xahar għandu jibda x-xogħol fuq is-sit storiku ta' Baċir Numru Wieħed f'Bormla. Dan huwa wieħed mis-siti li se jilqa' l-proġett edukattiv tal-American University of Malta. L-ewwel xogħol li se jsir huwa dak ta' Restawr biex dan il-wirt storiku li ilu mitluq snin twal jingħata dera ġdida. L-applikazzjoni biex isir dan ix-xogħol ta' Restawr kienet diġà saret u għalhekk l-investituri tal-American University se jibdew jagħtu l-ħajja l-faċċata li issa se tikkumplementa l-proġett li sar fuq in-naħa l-oħra ta' Baċir Numru Wieħed. Fl-istess ħin li se jkun beda dan ix-xogħol ta' Restawr se tkun evalwanta l-iktar applikazzjoni importanti, dik li għandha tibdel il-post f'wieħed bil-faċilitajiet li jistgħu jilqgħu istituzzjoni tal-ogħla livell. L-applikazzjoni li hemm quddiem il-MEPA u li kienet ippreżentata mill-investituri fl-aħħar ġimgħat titlob biex jingħata l-permess biex issir ir-rikostruzzjoni ta' karatteristiċi oriġinali, alternazzjonijiet interni u anki estensjoni ta' solar. Dwar din l-applikazzjoni issa se jkun hemm ukoll konsultazzjoni pubblika u diversi studji. Dan huwa li din l-applikazzjoni tkun ipproċessata sa Ġunju biex is-sajf mistenni jkun wieħed biżel fil-Baċir. Il-proġett tal-American University of Malta huwa proġett kbir fil-qasam edukattiv, b'investiment ta' iktar minn 100 miljun euro li se joħloq eluf ta' impjiegi u jiġbed lejn pajjiżna mal-4,000 student kull sena. L-impatt ta' dan il-proġett mistenni jinħass ukoll fiż-żona tal-Madwar, b'aġenti tal-proprjetà jikkummentaw kif il-proprjetà f'Bormla u l-Madwar diġà bdiet tara żieda fil-valur. L-istess nifse jingħata lil-wit il-Ghajn, dan għaliex il-campus ieħor se jkun fiż-żona ta' żonqor u hemm ukoll għaddejin it-tħejjijiet biex l-investituri jkunu jistgħu jibdew jimplementaw il-pjanijiet tagħhom. Fil-waqt li għaddejin il-preparamenti marbuta mal-infrastruttura biex jiġmilu wkoll il-proċess ta' akkreditazzjoni. Fl-aħħar ġimgħat diġà ħarġet il-liċenzja biex dawn l-investituri joperaw minn Malta bħala istitut edukattiv tal-ogħla livell li jkun ifisser li jistgħu joffru korsijiet f'livell ta' baċċellerat, masters u saħansitra dottorat. Però dan kien biss l-ewwel pass, għaliex bħalissa għaddej proċess meticolus biex tinħareġ il-liċenzja ta' università.